Il-Kamra tal-Kummerċ, l-Industrija u l-Intrapriża organizzat il-konferenza annwali dwar il-Servej 2012 imħejji mill kumpanija Ernst Young li jitratta l-kompetittività ta' Malta sabiex tattira l-investiment barrani. Fetaħdin il-konferenza għal-Ministru għal-Finanzi l-Ekonomija u l-Investiment Tonjo Fenek li fil-bidu ta' diskors semma kif dan il-servej minajr ebda dubju għal-darbohra se kollu kontributat fasil tal-politika ekonomika tal gvern li jmiss li setkun i-prezentata fil-budget. Antonio Fenek għal li matul dawn l aħħar 4 snin u nofs minn kaj għal krizi ekonomika u internazjonali dinija, pajjiżna għal kontrarju ta' pajjiżi uħra r-nexxilu johroċ mill-krizi san l valimpiegi uħolo uħra ġodda fsetturi li għadhom et fjorixu f -pajizna. Dan kollu wassal sabiex investitori barranin jazdu li investu fmalta malta għal ix toffri stabilita' ma jistaw ikabru n-negozju taħħom. Dan u rifless faktar minn 11.000 kumpanija li uma reġistrati mal-MFSA, il-160 proġett industrijali inkluz estenzjonijiet u bini ta' fabriki ġodda u l-ħol in ta' setturi ġodda f'pajizna pal-dawk ta' servizzi finanzjarji u digital gaming. Attendew u kol għal din il-konferenza il-Ministru għal Kompetizjoni Ġusta Negozizzaru l-Konsumatur Jason Azzopardi u l-Europarlamentari Malti Simon Buzuttil li lejn l-axħar tal-konferenza wieġeb għal domandi rigward il-leġit ta' tasċa fl-Unjoni Ewropea u kif dawn jaffetwaw l-investiment barrani fil-pajis. Simon Buzutil għamel referenza għal dak li ġara nar l-erba fil-Parlament Ewropew. U għali li dak li ġara u turija mux bista fiduċja tal-Unjoni Ewropea lejn pajjizna, imma anke li l-Unjoni Ewropea tibni reputazzjoni tajba ma pajjizna li jrit jibqa jibni reputazzjoni ekonomika u finanzjarja tajba sabbi jattira aktar investiment barrani.